Il-ġimma l-kbira hija s-sija ta' Kristu. Is-sija li fija wara li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom sal-aħħar billi joffra lilu nnifsu għalihom u għall-bnedmin tad-dinja kollha bħala vittma fuq l-artal tas-salib. Ma' ġenbu kien hemm Marija taqsam miegħu fid-dbatija u fl-offerta tagħha. Sibt il-Għid huwa s-sija tal-Omm, is-sija li fija il-mara bint Sion, il-għarusa u l-Omm tal-Knisja għexet l-akbar prova tal-fidi u tar-rabta tagħha ma' Alla. Qalba kienet maqsuma bid-dbatija għal bina maqtul u mitfun, għall-ingratitudni u l-infedeltà tal-poplu magħżul, għat-tradiment u l-abbandun tad-dixxiepli l-aktar qrib tiegħu, għall-qalb jibsa tal-kotra li ma rridx temmen li kellu jqum minkejja li kien ħabbar dan. Marija tinsab għaddejja mit-tentazzjoni tad-dubju. Imma hija tibqa' wieqfa u tirreżisti b'mod erojku imqabbla mal-kelmiet ta' bina u mal-fedeltà tal-Missier li jista' kollox. Hija għalhekk issir għalina omna fil-fidi. Emnet meta ma setgħetx tara u tittama, meta kulħadd għata qalbu. Għalhekk din il-ġurnata ta' Sibt il-Għid hija s-sija tagħha li fija kompliet dak li kien jonqos mid-dbatija ta' Kristu għal ġid tal-Knisja. F'dak il-jum il-Knisja kollha inġabret fil-qalb tagħha ta' Omm u mal-Knisja inġabru u wardu it-tama u l-istennija ta' kull bniedem u tad-dinja kollha. Dan il-jum tas-Sibt li huwa bħala pont li jaqqat il-jum tal-ġimgħa l-kbira mal-jum tal-Għid il-kbir jgħaddi mill-qalb ta' Marija li fisem il-Knisja mibdija bid-dem ta' Kristu tistenna ħerqana ir-ritorn tal-Arus. Tistenna b'fidi u tama is-sebħ tal-qawmien. Ikun imbierek Alla Missier Siedna Ġesu u feddejtana. Amen. Fi ħnientu mill-ġdejt ġejna imnisla b'tama sħiħa fil-qawmien mill-mewt ta' Siedna Ġesu Kristu. Lilu tifħir u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Il-bieraħ iċċelebrajna il-misteri tal-passjoni u l-mewt ta' Kristu. Illum Kristu jinsab jistrieħ fil-ġuf tal-art wara li wettaq sal-aħħar ir-rieda tal-Missier. Iżda għadu mhux mitmum kollox. Il-passjoni ta' Kristu, ir-ras tal-ġisem, titkompla fl-aħħar ta' żmien fil-membri tal-ġisem tiegħu. Fil-Knisja ifeċċi l-Għid etern meta jerġa' jiġi glorjuż. Il-koll ninsabu f'mixja lejn dan il-jum u f'din il-mixja ta' dbatija Marija għandha l-ewwel post. Hija il-mara tal-fidi, il-mara tal-imħabba, hija l-Omm tal-ħajjin kollha. Il-jum tas-Sibt huwa jum ta' mistrieħ għal Kristu
huwa issija tal-om li tiġbor fija infisa l-Knisja kollha li qiegħda ssofri, tittama, titlob u tħobb. L-uniku dawl fid-dlam tad-dinja. Fjamma ċkejkna tħeġġeġ fil-qlub għaliex ġiet nieqsa il-fidej tal-Apostli, tad-dixxiepli u tan-nisa fil-qawmien mill-imwiet tal-imgħallem tagħhom. Ħuti, f'dan il-jum il-fidi tal-Knisja tinsab miġbura fil-persuna ta' Marija għaliex hija il-mara tal-fidi. U biex nistgħu ngħixu magħha din is-sija tal-fidi tagħna, ejjew nitolbu lil Alla jeħles dnubietna fid-demm ta' Kristu u jqawwi fina it-tama fil-fidwa li huwa sejjer jagħtina. Missier Qaddejs, inti li ma frankajċ lil libnek il-waħdieni, il-passjoni u l-mewt biex jara il-qawmien, lanqas ħlist lill-ommu l-għażiża mill-abbiss tad-dbatija u t-turment tal-prova. Ħajkollok ħniena minna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu, imqiegħed ġo qabar u li jinżilt fil-qijan tal-art u ħallejt lill-ommok fl-akbar tentazzjoni tagħha, imma li ħassejt il-fidej u l-imħabba tagħha jimxu miegħek li lem mill-qabar biex jgħajtu minn qabel il-qawmien. Ħajkollok ħniena minna. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Spiritu tal-missieru tal-iben imħabba li bħal nar sajret il-vitma fuq l-artal tas-salib li bdejt it-tqala twila u tad-dbatija tal-Verġni Marija biex issir l-umanità mifdija li sejjaħt għal ħajja bla tmiem lill-liben mitfun. Ħajkollok ħniena minna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu u Alla erf u tjiba bla tarf, inti tant tħobb lil bnedmejn li tridhom jissieħbu ma' Kristu fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għamel li ngħixu mill-ġdejt ma' Marija, il-qawwa tal-fidej li għamlitna uliedek fil-mamudija. Magħha nistennew bil-ħerqa sebħ il-qawmien bi Kristu Sidna. Amen. Issa għandna dan l-innu tas-sew sabiħ li juri kif waqt Marija biss kienet li baqgħet tistenna u temmen il-qawmien ta' bina. Għalhekk ħanagħmluh f'dan il-mod li sfijiet jgħidu l-istrofi u aħna intom minn djarkom tgħidu flimkien miegħi tirrepetu warajja. Fuq id-dinja ġrid sikta ta' qabar, lej sewdieni kien waqa' fil-qlub, imtlew flimkien id-dawl u l-fidej, issa li l-verb siket mitfun. Xħejn mitlufa ġrew l-apostli, bħal dajsam kaxkra mar-rieħ, xħejn in-nisa imbikkija għall-imniffet, kienu jħejju ir-riti tal-mewt. Nirrispondu flimkien, inti biss li jemmint o Marija, inti biss li fit-talb stennejt, inti biss li jemmint o Marija, inti ħienija għaliex kliemu żammejt. Fit-tliet ijiem nerġa' nibni t-tempju, kien miet Kristu setan, ħosbina ftakru li dewwa u maqrab sew għas-sew. Inti jom daw kollha li jemnu, fil-mixja tal-Knisja inti dawl, ġeddet fina fidej ferrieħa biex iva ngħidu lil mulej. Flimkien,
Inti biss li jemmint, o Marija, inti biss li fit-talb stennejt, inti biss li jemmint, o Marija, inti ħinja għaliex kliemu żammejt. Gloria lilek, Missir qawwi, Gloria lilek, Ibn Rebbieħ, Gloria lilek, Spiritu u ħajja, Gloria lilek, Alla Setan. Inti biss li jemmint, o Marija, inti biss li fit-talb stennejt, inti biss li jemmint, o Marija, inti ħinja għaliex kliemu żammejt. Il-liturġija Biżantina ta' Sibt Lejl tieħu xi vrus mis-Salm 118 u taqgħadhom b'antifoni. Dan is-salm irid juri l-ubbidjenza bla kundizzjoni tal-iben u tal-om Marija għar-rieda sħiħa tal-Missier. Il-wedijiet, iġbijat u l-profeziji isibu it-twettiq tagħhom fil-passjoni ta' Kristu, fid-duluri ta' ommu li jissieħbet li seħbitu u llum jikkontemplaw fil-Knisja. Il-għan ta' dawn il-vrus imsejħa troparji u li juri in-niket tal-om flimkien man nisa qrib il-qabar ta' Kristu u hekk isseħħ il-profezija tal-arkajka jibkuh bħal wieħed li jibki lill-ibnu il-waħdieni. Se nibdew flimkien is-salmi u kif qedtilkom dejjem intom eżies telespettaturi tgħidu l-kliem warajja dejjem miegħi għal kull antifona li sejrin ngħidu flimkien bħala risposta għas-Salm 118 li sejjer jiġi jimmexxi mill-isfijiet tagħna. Ħenjin dawk li triqithom bl-ħtija li jimxu fil-liġi tal-mulej. Ħenjin dawk li jħarsu l-preċetti tiegħu li jfittxuh b'qalbhom kollha. Waqt li tħares lejn il-ħaruf ofrut u imdemmi, il-ħarufa safja u muġuwa sieħbet fil-biki lil dawk li kienu magħha. Ħajżhom sħiħ il-mixi tiegħi fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nistħi la naħseb fuq il-kmandamenti tiegħek kollha. Oljiet u widien, intom oljiet il-bniedem u il-ħolqien kollu. Miegħi issieħbu fin-niket om ta' Alla. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrejk. Imbierek int mulej, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Id-dinja kollha hija imqalba, miegħek il-ħolqien kollu qed ibati, o verb li jiżżomm lil kull ħlieqa. Fuq il-preċetti tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja fuq triqatek. Bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxaq qatt ma ninsa l-kelma tiegħek. Alla tiegħi, jiena wellittek mingħajr ma sirt naf id-dbatija. Ara issa, qalbi b'niket hija mtaqla. Kun twajjeb mal-qaddej tiegħek, għatini li ngħix nħares il-kelma tiegħek. Iftaħ li għajnejja biex nara l-ġubijiet tal-liġi tiegħek. O mulej, l-om qaddisa qalb maqsuma, niket u dmuħ qed ixxerret u titniet, ibni, kif nista' qatt nidfnek?
imqar jekk il-gbarat joqogħdu jaqassu fuqi. Fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi, huma jagħtuni il-parir tajjeb. Verb tal-missier, ħajja tiegħi, paċi tiegħi. Kif nista' nħallik 3 ijiem mitfun? Inħoss qalbi tiċċarrat, inħossa minn fuda. Femni it-triq tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq eġubijietek. Jiena mfnejt bin-niket, erfani jint skont kelmtek. Il-Verġni Arusa ta' Alla titniet u tgħid min se jagħtini għajn kollha dmuħ biex nibki lill-ibni il-maħbub. Mixħuta fit-trab iruħi, aħjini jint skont kelmtek, triqati u rejtek u jint weġibtni, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Ħajja, inti tmut, int li teqret is-seta tal-mewt tinżel fil-qabar, int li tqajjem il-mejtin mill-qijan tal-art. ħatinżel fuqi tjubitek mulej, u s-salvazzjoni tiegħek skont il-weda tiegħek. Imbagħad nagħti tweġiba lil min jgħajjarni għax jiena nafda fil-kelma tiegħek. O Ġesu, ferħ u dawl tiegħi, għaliex poġġewk f'qabar mudlam, x'misteru kbir tal-umiltà ta' Alla. U nkun bla xkiel fil-mixi tiegħi, għax jiena nfittex il-preċetti tiegħek u nitkellem fuq il-preċetti tiegħek quddiem is-slaten u ma nistħix. Moħbija taħt l-art qed taqbad fjamma. Il-ġisem ta' Kristu qiegħed ileq f'art l-imwiet. Id-dawl tal-ħajja qed ikisser id-dlam. Giddieħ kubija il-gburejn għall-aħħar, imma jien ma nitbijiex mill-liġi tiegħek. Niftakar fid-digriti tiegħek ta' dari, fihom mulej jiena nsejb il-faraġġ tiegħi. Ġesu, Alla tiegħi u re tal-ħolqien, għalfejn nieżel fis-saltna tal-mewt, lin-nisel ta' Adam inti trid is-salva. Bil-lejl fismek niftakar mulej u nħares il-liġi tiegħek. Din hi l-barka li messet lili li jiena nħares il-preċetti tiegħek. Il-Verġni kollha ħeġġa issejjaħlek. Dawl tad-dinja, dawl tiegħi Ġesu, ibni mixtieq u l-uniku ġid tiegħi. F'din is-silta meħuda mill-ktieb tal-Ġenesi sejrin nisimgħu kif Alla sejjaħ lill-Abram biex joffri lill-ibnu. Dak li f'Abram kien xbija, f'Marija kien realtà għaliex hija bimħabba aċċettat l-offerta tal-vittma imwielda minnha. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U wara dawn il-ġrajja, Alla ried iġarrab lill-Abram u qallu, Abram, u Abram wieġbu,
hawn jien. U qallu, aqbad lil ibnek il-waħdieni li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morja u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħuruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abram bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħa 2 mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak, qatta il-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq, qam u telaq lejn il-post li qallu Alla. Fit-tielet jum, Abram refa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod u Abram qal lill-qaddejja tiegħu, oqgħodu hawn bil-ħmar u jiena u ż-żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abram qabad il-ħatab tas-sagrifiċċju qabbieħ fuq Iżak ibnu, ħa f'idejh in-nar u s-sikkina u telqu it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmielu Alla. U hemm Abram bena artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abram mett idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu, Abraham, Abraham, u dan wieġbu, hawn jien. U qallu, la tmiet ċidek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu l-ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma tċaħħadnix minn ibnek il-waħdieni. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abram mismewwiet u qallu, naħlef fuq ruħi, kelma tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma tċaħħadnix minn ibnek il-waħdieni, jiena mbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għad jiret bwieb l-edewwa tiegħu u jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li int smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Jinroddu ħajr lil-Alla. Meta jiena verġini wellittek, ma kontx naf bidbatija. Issa Alla tiegħi narak mejjed, sejf jinfidli qalbi. Flimkien, Għażiż ibni u bil-ferħ fawwarni. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażiż ibni u bil-ferħ fawwarni. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għażiż ibni u bil-ferħ fawwarni. Inkomplu bis-Salm 118 li jurina kif l-ubbidjenza sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, twassal għal-glorja. It-troparji huma mimlija kollha tama iħabbru il-qawmien ta' Kristu. Marija fisem il-Knisja, fisimna, tgħix din l-istennija bħeġġa u b'ferħ għaliex ilgħid u fil-qrib. Idejk għamluni u sawruni, femni u għallimni il-kmandamenti tiegħek, jarani u jifraħ min għandu il-biża tiegħek, għax jiena ttamajt fil-kelma tiegħek. Meta tarak mejjed mulej,
L-om verġni għal-kem tibki tajjat, fit-texejja minn fost il-mejtin, ħajja tiegħi. Tiġi fuqi tjubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek hija l-għaxqa tiegħi. Jistħu l-gburin li bil-qer jaħqruni, imma jien naħseb fil-preċetti tiegħek. Mejjet niżlek Giuseppi minn fuq il-għowda u poġġik f'qabar u kelma ta' Alla. U Alla, u ejja ħassalvana. Ninfena bix-xewqa tas-salvazzjoni tiegħek, jien nittama fil-kelma tiegħek. Ejjew għajnejja jistennew il-weda tiegħek u jien nistaqsi meta ser tfarraġni? Ġdid il-qabar li fih eduk biex in-natura tagħna inti jiġġedded meta divinament inti tqum mill-imwiet. Ħaffru il-gburejn ħofra għalija, dawk li ma jimxux skont il-liġi tiegħek. Sewwa huma l-kmandamenti tiegħek kollha. Inni jient meta bil-qer iħabtuni. Itla minn qiegħ l-art u ħajja. Inti l-ħaj f'nofs il-mejtin u tal-infern kisser il-bibien. Għal-ftejt ma erdunejx minn din l-art, imma jien ma ħallejx il-preċetti tiegħek. Fit-tieba tiegħek għatini l-ħajja u jiena nħares il-preċetti ta' fommok. Moħbi taħt l-art mulej, il-mewt u id-dlam jattuk, imma bħax-xemx toħroġ glorjus. Ninsab imnikket għall-aħħar mulej, għatini l-ħajja skont il-kelma tiegħek. Ilqa mulej il-qima ta' fommi, għallimni id-digriti tiegħek. Għalkemm fil-qabar maqful, il-ħolqien kollu o Ġesu jistqarrek sultan veru tal-art u s-sema. Dibbedu minni intom nies ħżiena biex inħares il-kmandamenti ta' Alla tiegħi. Żommni skont il-weda tiegħek biex nibqa' ħaj, tħallejx bla temma it-tama tiegħi. Meta nista' nerġa' nifraħ bik, dawl etern, int il-ferħ ta' qalbi. Titniet u titlob il-om ta' Alla. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni l-kmandamenti tiegħek. Id-dmuħ bħal wiet iġelben minn għajnejja, għax ma jħarsux il-bnedmejn il-liġi tiegħek. Fuq ir-rieda tiegħek il-qabar jilqek, kelma eterna u rebbieħ fuq il-mewt tqajjem mir-raqda lill-mejta kollha. Tifnini il-ħeġġa tiegħi għax insew kelimtek li dewwa tiegħi. Il-weda tiegħek jiena ippruvajta, għalhekk iħobba il-qaddej tiegħek. Amħa mitfuna fil-qijan tal-art, nibbet u għamel ħafna frott u qajjem mill-mewt lil-ulidek. Qalbi kollha ngħajjatlek u ġibni mulej. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ, salvani jient u nħares il-preċetti tiegħek. Wiet ta' dmuħ ixxarret l-om, minn xejn fil-qabar ġejt imqiet u tajjatlek. Għaliex hekk ħabbart.
Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Ma hemmx ebda tfixkil għalihom. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek mulej u nħares il-kmandamenti tiegħek. Fitte xejja fost il-ħajjin mulej biex teħles minn dejn l-istennija lil dik li ma tifsitx bubita meta nislitek. Ħatasal qudiemek mulej l-għajta tiegħi. Għatini d-den skont il-kelma tiegħek. Ħajjasal qudiemek it-ħannejn tiegħi. Eħlisni skont il-weda tiegħek. Om tiegħi, la toqgħodx tibkini u taħseb li jiena magħluq fid-dlam tal-qabar. L-Etern ibnek jinsab fid-dawl. Inqum bil-qawwa u bil-glorja u nqajjem għal glorja ta' dejjem lil dak li b'fidi u b'imħabba ifaħrek. Nqumu hekk bil-wifqa minn djarna biex issa nilqgħu il-bxara it-tajba tal-Evanġelju meħuda minn San Mattew. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu ta' San Mattew. Mis-sitt sija il-qoddim waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa sija. U madwar id-disa sija Ġesu għajjad bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani, jiġifieri Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw jiġix Elija jisalvah. Imma Ġesu reġa' għajjad għajta kbira u rat truħu. U wara il-portiera tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra infetħu u qamu ħafna jitsma ta' qaddisin li kienu mietu u wara li qamu ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu qassa ta' Ġesu kif raw l-art teżżes u jiġri dak kollu intlew bil-biża li ma bħalu u qalu: Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bogħod, dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġagbu u Ġuseppi u om ulied Zebedew. X'ħin sar fil-għaxija ġie raġel għani minn Arimatija jismu Ġuseppi li wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħa l-ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif. Edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda bis-swit il-qabar. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Giuseppi talab il-ġisem ta' Ġesu
u poġġieħ f'qabar ġdid. Kellu joħroġ mill-qabar bħalma ħareġ mill-ġuf tal-verġni tal-om. Ejdu flimkien. Urina jahom li libnek imqajjem mill-mewt. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nisimgħu silta issa mill-omelija tal-Isqof Grigor tal-Nikomedja li jgħix fis-seklu 9. U jitkellem mill-Verġni Marija ħdejn il-qabar li tistenna il-qawmien ta' bina. Qari mid-diskorsi ta' Gregorju tal-Nikomedja Isqof. Se nitkellmu dwar il-preżenza tal-om kuraġġjuża fuq il-qabar ta' bina. Fil-fatt, meta l-oħrajn kollha telqu lejn djarhom, biss l-om mimlija bin-nar tal-imħabba u b'fidi u b'kuraġġ sodi baqgħet ħdejn il-qabar. Insiet l-ikel u l-irqad u bdiet id-duq il-benna tal-qawmien. Għalhekk l-om biex kienet ċut ta' dak li ġara qabel il-qawmien. Biss rat il-terremot ħelu u ta' faraġ li qajjem il-mejtin ta' snin qabel u li raqqat lill-assisa li kienu mal-qabar. Għalhekk naħseb li lila l-ewwel li ngħatat l-aħbar tal-qawmien. Fil-fatt, bħalma ferħet fl-inkarnazzjoni, hekk qabżet bil-ferħ tad-dera u id-dawl ta' bina imqajjem mill-mewt. Kienet l-om lila kienu wafdati il-misteri tal-inkarnazzjoni. Issa lila biss il-mulej wara l-ġubijiet tal-qawmien. Lila għarrafa aktar mill-li għarraf l-apostli u l-nisa twajba, aktar mill-li setgħu jifhmu l-anġli. Għalhekk malajr u qabel kulħadd hija ddawlet bid-dija ferrieħa tal-qawmien. Jixraq għalhekk f'dan il-jum ta' ferħ nibdew nagħmlu radda ħajr li hija għanniet ħdejn il-qabar. Hija fil-fatt għaddiet fil-ġabra interjuri iż-żmien ta' qabel il-qawmien waqt li terġa' ġġib quddiem għajnejja u timmedita il-misteru kbir. Kienet titkellem ma' dak li kien wettaq il-pjan divin u fiskiet kienet tgħidlu mulej. Fin-natura tiegħek ta' Alla, int la tista' tbagħti u lanqas tmut. Imma bħala bniedem batejt fin-natura tagħna. Issa tinsab fil-ġuf tal-art. Int li ma tħallix id-dar tal-missier. Id-dinja kollha ma tistax tesa' id-divinità tiegħek waqt li l-qabar qed jagħlaq lil ġismek. Jilqgħuk ferrieħa l-erwieħ tal-ġusti, banjiet ta' ferħ isejħulek feddej, imdawla bid-dija tiegħek ixandru l-imħabba tiegħek għall-bnedmin. Uri lil dawk li jgħixu fid-dinja is-sinjal tar-rebħa tiegħek. Int li għax ma tidirx tinsab kullimkien. Uri is-sbuħija li għandek. Imla l-art bid-dija tal-qawmien tiegħek. Iqaf fuq saqajk, int li ma tistax tkun marbut fid-divinità. Stemma ħarek, int li tasses bla ma torqod matul is-sekli. U d-dawrek bid-tifħir il-ġema tal-popli. Biex tidħol għal foqra tiegħek
biex ixxerred il-qawwiet ta' kontrik. O xemx tal-ġustizzja, ħoll ir-raġġi ta' twelid ġdid tiegħek. Ħajidru quddiem id-dinja id-dawl tar-rebħa tiegħek. Ħatkun magħrufa minn kulħadd il-fidwa tiegħek. Ħajraw il-foqra u jifirħu. M'hemmx li jiena wkoll nara il-wiċċ tant nixtieq dik tal-mulej. Ma hemm li jien ukoll nikkontempla l-isbuħija tal-aġeb tal-iben divin. M'hemmx li nara tqum il-glorja ta' Alla, m'hemmx li nisma' mill-ġdid il-leħen tiegħu, is-semma, il-kliem ħelu u mimli grazzja. Bħalma fit-twelidek, tajt l-ewwel lill-ommok il-ferħ, hekk issa idher lilha l-ewwel biex tħabbrilha il-ferħ tal-qawmien. Idrilha int li dejjem tibqa' magħna biex ma tħalliniex tintrebaħ. Waqt li l-Verġni, esperta ta' Alla, kienet qiegħda tkanta u titlob dan il-kliem, liben urija id-dija tal-qawmien. U peress li huwa dmir tweġġaħ lill-ommok, huwa onoran billi l-ewwel der lilha. Kien jixraq fil-fatt li tkun l-ewwel li tilqa' l-ferħ tad-dinja dik li lilna ġabitilna il-milja tal-ferħ. Li lilha ġew afdati il-misteri tas-sema. Li fil-passjoni ta' Kristu nifdula qalba bosta sjuf. Kien jixraq li bħalma kellha sem fid-dbatijiet tal-iben, idduq minn qabel il-ferħ tas-sema. O Marija, illi kont l-ewwel waħda li rajtu u xandartu, imla l-qalbna bid-dija ta' Kristu, id-dawl l-aktar ħelu tagħna, lilu glorja, l-onur u r-ratt il-ħajr mal-Missier u mal-Ispirtu Santu, issa u għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Nisimgħu issa il-kelma tar-raj spirituali tagħna. Illum huwa jum ta' skiet u ħemda. Kif sejrin ninterpretaw dan is-silenzju? Hemm min jgħid illi fil-jum tas-Sibt, jiġifieri l-għada tal-kruċifissjoni u d-difna ta' Kristu, Alla waqa' fil-muta. Alla tilef il-sienu. Tant illi matul il-proċess, il-passjoni, it-tislejb ta' ibnu, iskiet ta' Alla kont teqtew b'sikkina. Hemm min jgħid addirittura illi il-kruċifissjoni ifisser illi Alla miet. Alla eb. U nifhem lil min jagħmel dawn l-objezzjonijiet. Għaliex kif jista' jkun
illi Alla jibqa' indifferenti quddiem il-qerda tal-bniedem, quddiem il-qerda ta' ibnu stess. Kif jista' jkun illi Alla jibqa' ma jagħmel xejn quddiem id-dolur tal-innoċenti? Bir-raġun illi il-Papa Benedetto 16 meta ftit snin ilu jidhirli fl-2006 mar ġewwa Auschwitz jgħid illi quddiem dik il-krudeltà kollha Alla inħeba. U jgħid illi din hija wkoll waħda mill-isfidi tal-bniedem li jemmen u tal-bniedem li ma jemmenx. Illi quddiem il-misteru ta' tbatija Alla jinħeba. Alla jassenti ruħu. U l-Papa Benedetto jistaqsi u jgħidlu imma mulej, għaliex abbandonajtna? Jisu jagħmel eko ta' dik il-karba ta' Kristu fuq is-salib il-bieraħ. Alla tiegħi, għax ħallejtni, Alla tiegħi, għax ħallejtna. U ma naħsibx li din il-qalb li qed titkellem tal-Papa Benedetto huwa diffiċli biex nifhmuha fiċ-ċirkustanzi tal-lum quddiem din l-epidemija fejn għandna eluf ta' nies li qed imutu. Għandna eluf ta' nies li għaddejjin minn witt ta' dmuħ. Sewa li huma milquta, sewa li il-familjari tagħhom huma vittmi, sewa li huma issagrifikati bis-servizz ġeneruż li qegħdin jagħtu lill-pazjenti milquta minn dan il-mikrobu. Jiena dolodu għandi f'qalbi lil dawn kollha. Speċjalment dawk li huma fuq il-frontiera, anzi dawk li tilfu ħajjithom mhux tant għax intlaqtu imma li x'kienu proxmu ma' min intlaqat u ttieħdu huma wkoll. Sew nies li huma fis-sistema tas-saħħa u anke ħutej, saċerdoti, reliġjużi illi ma beżewx, ma abbandonawx lill-bniedem imsallab imma bħal Marija għadu ħdeh. Allura nifhem illi anke f'dawn iċ-ċirkustanzi forsi aħna stess qegħdin nagħmlu din l-istess domanda illum is-sibt tagħna. Is-sibt illi fih qegħdin nesperjenzaw il-ħemda ta' Alla, il-muta ta' Alla. Min jaf kemm tlabna u qegħdin nitolbu. U min jaf kemm għamlu saru wedi, iwa mulej eħlisna minn dan il-flagell. Xi ħadd għalli kemm tlabt lill-Papa Ġwanni 23 biex iħares il-belt Twelidu ta' Bergamo għal ma samanejx. Imma bħal dan naħseb hemm ma toddumx. Illum is-sibt li fih intu jien qed nagħmlu l-esperjenza
ta' skiet ta' Alla, tal-muta ta' Alla. Imma fix-xenarju ta' Ġerusalem biex nerġgħu mmorru lura għall-għada tal-ġimgħa li fiha salbu l-Kristu, insibu persuna waħda illi taf li Alla huwa siket, tħoss is-sikta ta' Alla, imma tinterpreta diversament is-skiet ta' Alla. U din il-persuna hija Marija. Li aħna ġejna llum f'dan is-santwarju ta' Pino għażejs għalina il-koll għaliex nirrikonoxxuh bħala id-dar prinċipali ta' Marija fostna. Marija mhijiex aljena għas-skiet ta' Alla, imma għandha l-abilità illi tinterpreta dan is-skiet ta' Alla b'mod differenti mill-mod kif ninterpretaħ jien u ninterpretaw aħna. Għaliex Marija, il-mara li tisma' wkoll is-skiet. Għaliex Alla jitkellem bis-skiet tiegħu. Is-salib, il-kurċifiss, għalkemm siket qed jitkellem. Alla tkellem permezz tal-kurċifiss, permezz ta' ibnu fuq is-salib eżistijaj. Għaliex hemmhekk ipproklama vuċi għolja kemm iħobbna. U Marija għandha widna, għandha qalb it-trenjata li l-Vanġeli jgħidulna kienet toqgħod taħseb bejna u bejn ruħha illi tinterpreta, tagħti tifsira, taqbad il-messaġġ li Alla fis-skiet tal-lum qiegħed jgħidilna. Nistħajjel lil Marija mimlija kollha tama għaliex tisma' lil Alla jitkellem mill-imħabba tiegħu, dik l-imħabba illi waslitu biex jagħtina saħansitra lill-ibnu, dak illi miet għal kulħadd, jgħid San Pawl. Nistħajjel lil Marija illum il-jum ta' skiet tirrifletti bejna u bejn ruħha u tagħmel memorja ta' dak li ħareġ minn fom Kristu. Ħodt dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' nibnieh. Jekk il-qamħa ma taqax fl-art u tmut, ma tistax tagħti il-frott. Min jemmen fija ma jmut qatt. Dan huma sentenzi illi Marija toqgħod tomodhom illum u tara x'ifissru sewwa. U allura huma sentenzi, huma veritajiet illi lila jsaħħuha fit-tama biex tkompli tinterpreta b'mod pożittiv is-skiet ta' Alla.
U allura kif jgħid wieħed teologu von Baldassar, mill-qabar ta' Kristu twarrat il-ħajja, twarrat il-fidi, it-tama u l-imħabba mhux biss ta' Marija imma tagħna il-koll. Illum il-jum tas-Sibt il-ħarsa tagħna tieqaf fuq il-qabar midbuq ta' Kristu. Imma aħna nafu illi f'dak il-qabar hemm il-mewt li ma mewt ser tiġu wkoll mibdula fil-ħajja minn hawn ftit momenti oħra. Dak il-qabar siket ukoll jikser iskiet tal-mewt. Ħbib tiegħi. Marija dan emnitu u għalhekk tibqa' wieqfa anke llum. Quddiem jew aħjar f'dan il-kuntest ta' ħemda ta' skiet ejjew nieħdu magħna f'darna lil Marija. Minn hawn ftit momenti oħra nikkonkludu din is-sija ta' Marija. Imma nirrakkomandalkom żommu ħajja illum aktar mis-soltu lil din ix-xewt tal-qawmien. Marija hija xewt tal-qawmien qabel ma Kristu qam mill-mewt. Għaliex hija emnet illi l-missier ħajqajjem lill-ibnu. U ħbib tiegħi din hija l-fidej li nerġa' ngħid twarrat mill-qabar ta' Kristu anki għalina f'dawn iċ-ċirkustanzi tqal li għaddejja minnhom id-dinja, li għaddejjin minnhom aħna minħabba dejn l-epidemija. Ħadd tkun fuq l-eżempju ta' Marija din il-fidi tagħna illi iżżommna brasna il-fuq kapaċi naraw lil-in mix-xefaq. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U iben tal-Verġni Marija, ħalliq tad-dinja, il-passjoni tiegħek hija erf mill-aktar profond. Inti taf dak li kont minn dejjem u dak li sirt fi żmien. Int biex issalva lill-bniedem għażilt li tiġi u bil-libertà kollha aċċettajt li tieħu l-passjoni l-aktar kiefra. Int li bħal ħaruf erfajt il-ħtijiet tagħna. U f'eddej
Int li bil-mewt tijek ritt ħtijietna, salvajt lil kulħadd. Int li dbati bħala bniedem, imma bħala Alla ma tistax dbati. Int li tajt lil-qaddisa il-kuraġġ u tajjatlek, o iben tiegħi u Alla tiegħi.